Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Qed tinduna fej qiegħda llum. Illawha kemm jiena ġitata. Ħanijdilkom. Illum jiena għaddejja bi vjaġġ speċjali. Mhux fuq l-art, imma taħt l-ilma ġoddan is-sottomarin. Kemm hawn sabiħ taħt l-ilma. Il-baħar huwa post maġiku u misterjuż, mimlih lejja ta' kull forma, daqs u kulur. Taħt il-mewġ hawn dinja sħiħa x'niskopru. Ara, ħuta safra. U oħra, vjola din. U wara din ikbar mill-oħrajn, għandha kulur oranġo. Il-aħwa kemm hawn ħut differenti. U wara din tafu xejdula. Kemm ħelwa hux. Ħandur dawra, narakom tal-waqt. Illum sebħet ġurnata sabiħa u għalkemm ix-xitwa u l-arja kemm xejn friska, xorta waħda ħarġet ix-xemx, tiżreċ. Il-ħbib tagħna niżlu saħdejn il-baħar, però mhux biex jgħumu. Illum mhux temp tal-hawn, imma huwa temp perfett għal mixja sabiħa fuq ir-ramel. Kemm qed jieħdu gost Zizi, Kika u Meme jippassiġġaw fuq ir-ramel kannella waqt li jisimgħu il-ħoss tal-mewġ u jxommu r-riħa friska tal-baħar blu. Dar-ramel lil Kika qed iħajjara biex tagħmel xi forom fuq ir-ramel bħal qisha tpenġi imma flok fuq karta fuq ir-ramel. Tgħid x'inhi tpenġi Kika? Kika qed tpenġi ħuta. Ħuta. Kemm ħelwa din il-ħuta li penġit Kika, għandha demb biex tgħum il-qudiem. Zizi qed tgħidilhom li l-ħut juża dembu biex jgħum il-qudiem. Bħalma aħna nużaw saqajna u naqtfu bidejna. Ara, dan huwa demb il-ħuta. Meta tmexxih lemm u l-hawn, il-ħuta timxi l-qudiem. U kontu tafu kif il-ħuta tieħu nnifs taħt l-ilma? Il-ħut għandhom parti minn ġisimhom speċjali, ngħidulu garġi, u qegħdin wara. Bis-saħħa tal-garġi, il-ħut ikun jista' jieħu nnifs taħt l-ilma. Mhux bħali mela? qabżet Meme. Jien ikolli noqgħod nitla fil-wieġ biex nieħu nnifs. Arissa, x'qed tpenġi Kika? X'tista' tkun din? Kemm qisha għandha swaba differenti din? Għandha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 u ieħor 8. Din il-kreatura għandha 8 swaba. Qed tarfu x'inhi tfal? Ekku, Kika penġit arnita. Arnita. Il-arnita jkollha 8 swaba u wkoll tgħix taħt l-ilma. U tridu tkunu tafu xi ħaġa vera interessanti fuq il-qarnit tfal. Aħna l-bnedmin għandna qalb waħda. Imma l-qarnita taf kemm għandha? Għandha 3 qlub. Wow, kemm interessanti din! Isma, għandi xi ħaġa vera sabiħa milli rajt taħt il-baħar. Ħadtilha ritratt biex inkun nista' nurjilkom. Ara fejn hu. Kemm hu ħelux! Dan tafu x'inhu tfal. Dan jgħidulu iż-żiemel tal-baħar, bl-Ingliż ngħidulu seahorse. Mhux żiemel ta' veru imma jissejjaħ hekk għax rasu tixbaħ lil ta' żiemel li jkollna fuq l-art. Ara, kemm jixtieb mhux veru? Iż-żiemel tal-baħar jħobb juża dembu
biex jaqbad mal-pjanti tal-baħar ħalli ma jinġarx mal-kurrenti. Taħt l-ilma. Ħuta. Arnita. Żiemel tal-baħar. Taħt l-ilma. Il-fekruna jintejx fil-baħar, it-torqot u tqum ġol ilma kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab. U jekk titla l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollix bżonn umbrella. Id-delfin huwa jgħix fil-baħar u jorqod u jqum ġol ilma kuljum u ma jinkwetax li jixxarrab. U jekk jitla l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollux bżonn umbrella. Il-qarnita jintejx fil-baħar, jitorqod u tqum ġol ilma kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab. U jekk titla l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollix bżonn umbrella. Issa għandi logħba għalikom. Se nilagħbu aqta' id-del. Se nurikom id-del ta' kreatura tal-baħar u intom tridu taqtaw x'inhi. Lesti? Ara tlaqna. Dan id-del tal-liema kreatura hu għandu d-demb u x-xekk. Taħħuta, prosit! U dan għandha ras tonda u 8 swaba. Diki il-qarnita. U dan iċkejken għandu denbu mkebbeb. Araftuħux veru? Dan id-del huwa ta' żiemel tal-baħar. Kemm hemm kreaturi sbieħu differenti taħt il-baħarux. Hemm kreaturi kbar, oħrajn żgħar u oħrajn żgħar ħafna. Hemm kreaturi li għandhom is-saqajn u għandhom id-demb. Hemm kreaturi tal-baħar griżi u oħrajn ikkuluriti. Taħt l-ilma huwa post maġiku u għalhekk importanti li nieħdu ħsiebu u ma nħammġux il-baħar sabiex l-kreaturi nieħdu ħsiebhom u jkollhom id-dar tagħhom nadifa u sabiħa, Narakom għalissa, ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.